Hemm miktub, programm ta' tagħlim Bibliku imwassal lilkom mill-Komunità Malta Messjanika. Il-kellim tal-lum, Martin Stivala. Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor hemm miktub u nfakkarkom li qegħdin bħalissa niddiskutu f'din is-sensiela eżilju ta' 2730 sena illi issa wasal biex jintemm u Alla qed isejjaħ il-poplu tiegħu lura minn fejn ferrixhom minħabba dnubithom biex jerġgħu jingħaqdu magħhudhom Ġuda u jsiru issa dawk iż-żewġ siġriet, dawk iż-żewġ xhieda illi fl-aħħar żminijiet, il-mument li jkun hemm il-milja tagħhom it-tnejn, jibdew jagħmlu x-xogħol li Alla preparahom għalih sabiex imbagħad ikun jista' jiġi Jexua il-Messija. U s'issa rajna skritturi li jitkellmu x'jiġri jekk il-poplu ma jobdix u tkellimna wkoll x'qal permezz ta' Ġeremija u llum nerġgħu naraw x'qal permezz ta' Ġeremija biex infakrukom u rajna wkoll li s-saltna li kienet spiċċata Salamun il-mulej qallu li kien se joħodha u jtija liż-żewġ uliedu. Iż-żewġ uliedu illi mbagħad Alla kellu jaqsam is-saltna, mis-saltna tan-naħa ta' fuq illi għax imxiet ħażin, għax imxiet fil-idolatrija qawwija, idolatrija galor, Alla ikkastiga billi ferrixa mad-dinja waqt li t-tribù ta' Ġuda li kien ukoll jgħix f'idolatrija ma mhux daqshekk qawwija, Alla bagħtu għal eżilju ta' 40 sena mbagħad reġa' ġabru lura ġewwa Iżrael biex bekk iżomm il-wegħda tiegħu illi fuq it-tron ta' David qatt ma jonqos illi jkun hemm mexxej. U allura issa wasalna għal dan il-programm numru 4 f'din is-sensiela fejn wara li rajna il-profezija dwar il-qasma tal-Alla, allura issa rridu naraw li din il-profezija tiġi mwettqax. Kieku din il-profezija ma sseħħx, allura ikun ifisser illi Alla ma kienx qed jgħidilna l-verità, imma aħna nafu li Alla mhuwiex bniedem u ma jistax jikdeb u Alla stant jekk qal li il-poplu li ma jobdiex jittieħed f'eżilju irridu naraw issa fejn il-kelma tgħidilna li sar dan. Ejja ħalli naraw min tajt il-kelma li wettaq din il-profezija hux il-poplu ta' Ġuda jew il-poplu ta' Efraim. U issa ħanitkellmu fuq x'ġara mill-poplu tas-saltna ta' fuq, mill-poplu ta' Iżrael, dak li nidulu aħna Efraim, u allura biex naraw x'ġara minn dan il-poplu kif ittieħed fl-eżilju, irridu mmorru fil-ktieb tat-tieni Slaten, kapitlu 17, u ħanaqraw għalissa żewġ tivrus, versi 5 u vers 6. Is-sultan tal-Assirja tela għalihom u dar il-pajjiż kollu. Ħabad għas-Samarija u għallaqa minn kull imkien għal 3 snin. Fid-9 sena ta' Ħosea, is-sultan ta' Asirja qabad fidejh is-Samarija. Karkar l-Iżraelin lej l-Assirja u ġalhom jagħmlu fħala u matul il-ħabor xmara ta' Gozan u fl-ibliet tal-Medja. Jekk ninżlu naqra oħra l-isfel, l-istess kapitlu 17 versi 16 sa 19 u jgħidulna hekk. U abbandunaw kull ordni tal-mulej Alla tagħhom u għamlu żewġ oġġiela, idoli tal-metall imdewweb u wafqu xbijat tal-assera u bdew jadoraw l-qtajja kollha ta' smawiet u jqimu lil-Baal. U kienu jgħaddu lil-uliedhom subbien u bniet min-nar u ntelqu għat-taħbir u sħarijiet u nbiegħu biex jagħmlu l-ħażin f'għajnejn il-mulej biex jinkullawh. Għalhekk il-mulej inkorla sewwa għal Iżrael u warrabhom minn quddiem wiċċu u baqgħet waħda t-tribù ta' Ġuda. Lanqas Ġuda ma ħarsu l-ordnijiet tal-mulej Alla tagħhom u mxew skont id-drawwiet li kienu daħlu Iżrael. Mela huwa x'qed naraw? Qed naraw li s-saltna ta' fuq, is-saltna ta' Iżrael adorat bil-qawwi Allat Foloz, il-kelma anke tgħidilna illi ir-re tagħhom bidel biex żgur ma joqgħodux jitilgħu Ġerusalemm u jitilquh in-nies u jmorru n-naħa l-oħra flok il-festi tal-mulej biex ikollhom xi jiċċelebraw għamilhom festi differenti
biex minflok joqogħdu jitilgħu Ġerusalemm għall-festi tal-Mulej joqogħdu jiċċelebrawhom fl-art fejn kienu jgħixu. Dan il-każ dan ir-re bidel anke il-festi tal-Mulej saħansitra. Bidel il-festi tal-Mulej li jaqgħu fi ġranet partikolari u dawrulhom il-ġranet l-importanti li l-poplu għandu xi jiċċelebra, imma sakemm il-poplu ma kienx qed jiċċelebra kif qallu l-Mulej, fejn qallu l-Mulej għal Alla dak iċ-ċelebrazzjonijiet, dak il-festi għax hu mordnaħħomx ma jgħoddux. U allura qed naraw li għamlu ħafna idolatrija in-naħa tas-saltna ta' fuq, mentri is-saltna t'isfel tgħidilna l-aħħar vers, is-saltna ta' Ġuda huma wkoll ma ħarsux l-ordnijiet tal-Mulej Alla tagħhom u mxew skont id-drawwiet li kienu daħlu Iżrael, imma bħalma diġà rajna l-idolatrija ma kienx daqshekk qawwija u anke minħabba l-weda li għamel ma' David reġa' ġabhom lura wara 40 sena. Imma biex inkomplu nitkellmu fuq is-suġġett ejja issa ħalli jmorru l-istess ktieb u l-istess kapitlu it-tieni Slaten kapitlu 17 u ħanaqraw żewġ tifrus oħra vers 23 u 24. Sama warrab il-Mulej lill-Iżrael minn quddiem wiċċu bħalma kien qalilhom permezz tal-qaddejja kollha tiegħu il-profeti. U Iżrael ittieħed fir-jasar il-bogħod minn arthom fl-Assirja fejn għadhom hemm sal-lum. U s-sultan ta' Assirja ġieb nies minn Babilonja, minn Kut, minn Awwa, minn Ħamrat u minn Safarwajim u qiegħdhom fl-bliet ta' Samarija minflok ulied Iżrael u għamlu lil Samarija b'tagħhom u bdew jagħmlu fi blieta. Hawnhekk hawn xi ħaġa importanti li forsi aħna ma nirrealizzawx jekk xi ħadd ma jispjegaħħinniex. Hawnhekk qed naraw li r-re ta' Assirja meta invada s-saltna ta' fuq, lin-nies ta' Samarija ħadhom kollha l-eżilju ma ħalla l-ħadd u ġab minflokhom nies minn barra il-pajjiż. Dan jfisser li ġewwa Samarija m'hemmx nies li huma Sammaritani veru. Huma nies li ġew minn barra l-pajjiż jgħixu hemm issa. Jekk is-Sammaritani veru ittieħdu u tferxu mad-dinja kollha u qatt ma ġew lura, dak jfisser li sal-lum fis-sena 2018 ġewwa Samarija għad hemm nies li mhumiex indiġeni, mhumiex tal-lokal. Huma nies li kien ġab ir-re ta' Assirja. U hawnhekk nibdu naraw id-differenza kollha għaliex Sammaritan kien għadu ta' Iżraelit. Għax is-Sammaritan mhuwiex Iżraelit, is-Sammaritan tal-lum, għax is-Sammaritan Iżraelit ittieħed fl-eżilju u s'issa qatt ma ġie lura. Biex tifhmu aktar dak li qed ngħidu, inħeġġiġkom biex tidħlu fil-website tagħna messianicmalta.org u għandna sensiela ta' tagħlim bibliku bl-isem ta' ismijiet u termini fil-Bibja u nħeġġiġkom tisimgħuhom. Għaliex dan l-istudju jitkellem ħafna kif ġew inferxa it-trubijiet ta' Iżrael, kif ġew maħuda minn pajjiżhom, minn daħal minn flokhom, kif daħlu ċertu kliem u ċertu użanzi, huwa interessanti ħafna. Inħeġġukom biex tmorru u tisimgħu din is-sensiela bl-isem ta' ismijiet u termini fil-Bibja. Biex inkomplu l-programm tagħna, qed naraw f'din l-iskrittura li qrajna żewġ affarijiet, żewġ parti mill-profezija li Alla għamel jiġu ikkonfermati. Qed naraw li id-dar ta' Iżrael tiġi maħuda fl-Assirja u huwa proprju f'dan il-perjodu illi beda dan l-eżilju li aħna qed nitkellmu fuq f'din is-sensiela. L-eżilju li ormai jissejlu sejjer 2730 sena u anke xi naqra iktar fuqhom beda f'dan il-perjodu li qed insemmu issa nitkellmu fuq ukoll. L-iskrittura tajt li ma kien baqa' ħadd ħlief it-tribu ta' Ġuda, għaliex is-saltna ta' fuq kollha ittieħdet fl-eżilju ġewwa Assirja u it-tribu ta' Ġuda kien baqa' għalissa ġewwa Iżrael. Allura issa għandna evidenza li kien Efraim biss is-saltna tan-naħa ta' fuq ġifieri li ġiet meħuda fl-eżilju filwaqt li Ġuda
baqa' jammar ġewwa Iżrael u miegħu bħalma diġà għadna anke fil-programm ieħor kien fadal xi fdal żgħir mill-10 tribujiet, 10 tribujiet illi forsi nies illi kienu għadhom baqgħu fidili lejn Alla u raw li l-idolatrija fit-tribu ta' Ġuda fis-saltna tan-naħa t'isfel kienet ħafna inqas minn dik tan-naħa ta' fuq u ddeċidew li jaqsmu mis-saltna ta' fuq għas-saltna tan-naħa t'isfel. Ma ninsewx xedna li l-idolatrija kienet qawwija ħafna fis-saltna tan-naħa ta' fuq tant li r-re kien ivvinta ħafna festi sabiex in-nies flok jiċċelebraw il-festi tal-mulej jiċċelebraw festi oħra l-importanti li jiċċelebraw u ma jitilquhx in-naħa l-oħra in-naħa tas-saltna ta' isfel. Dan il-fdal kien jinkludi wkoll xi fdalijiet mit-tribu ta' Levi li wkoll emigraw għan-naħa t'isfel. Fej l-abominazzjoni, għax diki, l-idolatrija hija abominazzjoni, xi ħaġa li Alla jobod, xi ħaġa li Alla jistkerraħ. Allura daw iddeċidew li imorru f'dina s-saltna tan-naħa t'isfel fejn l-abominazzjoni ma kienx daqshekk qawwija. U naraw allura issa s-saltna tan-naħa ta' fuq, hekk imsejħa Efraim, tibda it-390 sena ta' kastig fl-eżilju. Issa naraw għalfejn 390 sena jekk intom qed issegwu l-programmi kollha suppost li diġà tafu imma nerġgħu nispjegawha biex nidħlu issa anke naqra fid-dettall. Li rridkom tkunu tafu illi l-istudjużi tal-istorja jemmnu li dana l-eżilju beda x'imkien bejn is-sena 743 u s-sena 722 qabel Kristu. Ma nistgħux inkunu ċerti mill-istudji li saru sissa imma huwa żgur li ġara x'imkien madwar dan il-perjodu. Allura qed naraw li għandna qtieqa, għandna feqqa ta' 12-il sena fejn fiha nistgħu induru u nilagħbu ma' dan il-perjodu, perjodu ta' 12-il sena. Kif qedtilkom ma tantx nistgħu nkunu eżatti fis-sena, kienet is-sena 743 jew 44 ma nafux. Nafu li f'dan il-każ hemm bżonn ta' ħafna aktar studju. Imma biex inkomplu l-programm tagħna u l-istudju tagħna li għamilna ħalli nżommu dan il-perjodu ta' 12-il sena quddiem għajnejna illa għaliex bħalma għandna il-problema ta' 12-il sena qabel biex naraw meta beda l-eżilju, allura se jkollna l-istess problema biex inkunu nafu eżatt meta jispiċċa. U aktar u aktar ma nafux eżatt fejn qegħdin fil-kalendarju Bibliku ħbib tiegħi għalkemm hawn min iżomm il-kalendarju Bibliku qatt ma nistgħu nkunu 100% eżatt fl-ma ġurnata qegħdin għalkemm jeżistu studji u jeżistu kalendarji illi jibdew minn wara t-tulluvju minn żmien Noe sal-lum u minn żmien Noe sal-lum jafu fl-ma ġurnata skont il-qamar u fl-ma kalendarju fl-ma annu fl-ma sena qegħdin. Imma dak huma studji differenti. Aħna l-importanti li qed ngħidu għandna feqqa ta' 12-il sena meta seta' beda dan l-eżilju. U nfakkarkom li qed ngħidu il-perjodu huwa mis-sena 743 sas-sena 722. Għalkemm ma nafux is-sena imma nafu żgur li wasalna fl-aħħar ta' dan l-eżilju. Evidenti huwa l-fatt ta' l-ammont ta' nies li qed iqumu mir-raqda spiritwali tagħhom u qed jiskopru l-patrimonju ludi tagħhom. Meta qed ngħid il-patrimonju ludi ma jfissirx li huwa Iżraelit. Għax ħafna meta jisimgħuna nitkellmu, meta jisimgħuna nagħmlu l-Bible studies tagħna u niddiskutu magħhom jgħidulna mela intom Iżraeliti. Le, hemm differenza bejn bniedem Iżraelit u bniedem ludi. Il-bniedem Iżraelit huwa dak il-bniedem li twieled ġewwa Iżrael, dak huwa Iżraelit. Il-bniedem ludi huwa dak il-bniedem illi qasam min-naħa tal-Knisja pagana kemm sejħa Babilonja l-kbira għan-naħa l-oħra issa u qed jemmen allura falla tal-Bibja u jażel li jimxi mal-kmandamenti tiegħu. Fil-fatt l-ewwel ludi l-ewwel Ebrew għax dik hija l-kelma. Il-kelma ludi bl-Ingliż hija Hebrew li propjament hija l-kelma Ebrew.
imma l-xi raġuni nsejħula ludi wkoll. L-ewwel Ebrew kien fil-fatt Abraham illi ma kienx Iżraelit u ma kienx minn xi pajjiż jismu Ebrew, imma kien mill-Mesopotamja. Imma il-fatt li qasam l-ixmara u min-naħa tal-Mesopotamja mar fejn batu l-mulej, dak jissejjaħ Abraham l-ewwel Ebrew. U dawk kollha li jaqsmu minn ġol Babilonja minn ġodal ħafna knejjes illi għal talim fals u iduru issa allura għall-kelma tal-mulej dawk jissejħu Ebrew jew inkella fil-każ tagħna l-Maltin il-kelma ludi. Dana nerġa' ngħidilkom dan it-talim kollu ssibuh f'dik is-sensiela fejn semmejtilkom tat-termini u ismijiet bibliċi idħlu fil-website tagħna messianicmalta.org issibuhom hemmhekk għandhom stampa ta' mappa wkoll u tkunu tistgħu issegwu dak it-talim interessanti ħafna. Mela, sissa qed naraw li Efraim allura għadda għall-eżilju. Inferex mal-Assirja kollha fl-eżilju. X'taħsbu li kien ir-rispons tagħhom? X'għamlu daw wara li ttieħdu fl-eżilju? Tajt kienu ser jindmu u jerġgħu jduru u jkunu obbedjenti lejn Alla u l-liġi tiegħu għax daw bekk ittieħdu ġewwa l-eżilju. Illa għaliex ma kienux qed jimxu mal-liġi tal-Alla. X'għamlu? Daru lejn il-mulej reġgħu daw nidmu minn dnubietom? Kieku għamlu hekk kien ikun l-aktar mod maġġel li bih setgħu jerġgħu lura biex jgħixu fl-art imwiegħda. Tinsewx ġinha kienet l-art illi Alla wiegħed il-poplu tiegħu. Imissa rridu naraw Alla x'qal lill-poplu tiegħu jiġrilu jekk ma jimxix mal-kelma tiegħu. Ejja ħalli naraw naqra xi tajt il-kelma. Ħanaraw jekk nidmux minn dnubietom jew jekk inkella baqgħux jadoraw Alla tfolot u komplew gravaw is-sitwazzjoni f'dak il-każ. U neqgħu fit-tieni ktieb ta' Slaten kapitlu 17 u ħaninżlu issa naqraw żewġ tifrus vers 33 u vers 34. Huma kienu jadoraw lill-mulej. Hawnhekk qed jitkellem waqt li qegħdin il-poplu issa fl-eżilju. Huma kienu jadoraw lill-mulej, imma kienu wkoll iservu l-allat tagħhom skont id-drawwa tal-ġnus li minnhom ġew eżiljati. Qed tisma'wa vers 33, diġà qed jgħid kienu jagħmlu fil-mulej daw, imma kienu jadoraw il-mulej skont kif kienu jadorawh il-ġnus u ħanitkellmu fuq għadha ġinija importanti għal żminijiet tal-lum. U sal-lum vers 34, u sal-lum għadhom jagħmlu hekk skont id-drawwiet li kellhom sa minn qabel. Issa għalkemm dal-vers inkiteb xi 3000 sena ilu, jiena nemmen li għadu jott anke għallum. Ħanerġa' naqraħħulkom. It-tieni l-ktieb tat-tieni Slaten kapitlu 17 vers 34. U sal-lum għadhom jagħmlu hekk skont id-drawwiet li kellhom sa minn qabel. Huma ma kienux iqimu lill-mulej u ma kienux jagħmlu skont il-liġijiet u d-digriti, il-praċetti u l-ordnijiet li Alla kien ta' lillu lil Ġakob li kien semmih Iżrael. Għaliex huwa interessanti dan il-vers li qed naqraw. Illa għaliex sal-lum dawn il-popli mferxin mad-dinja kollha għadhom qed jagħmlu l-istess żball li ilhom jagħmlu għal 2730 sena. Daw il-ħafna nies li jsejħulhom infushom Kristjani u jaduraw il-Alla bil-festi li vvin tal-bniedem qegħdin jagħmlu l-istess bħalma qed tgħid l-Iskrittura qed jaduraw lill-mulej imma qed isservu l-Alla skont id-drawwa tal-ġnus. Għadhom qed jagħmlu l-istess żball u danu il-messaġġ ta' dan il-programm għalhekk qed ngħidu isma' l-eżilju issa qed jispiċċax ħafna nies qed jisimgħu l-kelma tal-mulej qed joħorġu minn dil Babilonja fejn il-bniedem ivvinta l-festi biex jiċċelebra u ma jiċċelebrax il-festi tal-mulej. Araw kemm gravi li ta'. Is-seba' festi tal-mulej ngħidu li llum m'għadhomx jgħoddu imma jgħoddu il-festi li vvin tal-bniedem bħal San Valentinu, bħal Milied, bħal l-Easter u san dak u san l-ieħor u l-ġimgħa l-kbira.
huma festi li vvinta l-bniedem u Alla ma jinteressax minn dan il-festi. Dinha ngħidha bir-responsabbiltà kollha. Naf li hawn min se joħroġ kontrija, naf li hawn min ser imur jippridka fuq dak li qed ngħid, imma dan ngħidu bir-responsabbiltà kollha. Dan il-vers li nkiteb 3000 sena ilu għadu jgħod għall-Kristjani tal-lum. Daw ħafna Kristjani li jgħidu li jemmnu fi Kristu, imma min-naħa l-oħra jgħidu lillum il-liġi ma tixtott. U allura iqimu lil Alla bil-mod pagan tad-dinja u mhux bil-mod kif irid Alla. U qed naraw li d-dar ta' Iżrael ma wafqitx tadura lil Alla bil-mod pagan tagħha. La dak iż-żmien u waqqas illum. Kienu jibżu mill-mulej, imma ma wafqux l-idolatrija tagħhom. Bħalma nisimgħu ħafna nies illum li jgħidu li huma Kristjani, jgħidu li isma' għandhom il-biża' tal-mulej. Imma kieku għandek il-biża' tal-mulej ma twarrabx il-kmandamenti, kieku għandek il-biża' tal-mulej ma tikolx laħam maħmux, kieku għandek il-biża' tal-mulej ma tiċċelebrax il-festi li jagħmel il-Papa u dak u ieħor u n-nies tad-dinja. Kieku verament għandek il-biża' tal-mulej, iżżomm is-sibt qaddis, tiċċelebra l-festi tal-mulej u mhux tad-dinja u dak il-laħam li Alla jgħidlu maħmud u mhuwiex ikel ma tiklux. L-istess bħal dak iż-żmien, x'għamlu dak iż-żmien, raw kif għamlu u adottaw b'mod dekorattiv biex minn għalihom jagħtu l-vizzju l-kraħ tal-idolatrija tal-fidi tagħhom, raw kif għamlu u bdew isibu l-iskużi kollha biex jistgħu jiċċelebraw dak il-festi u jgħidu li xorta qed niċċelebraw u nfaħru lill-mulej tagħna. U l-istess qed isir illum fil-knies moderni. Hekk qed jagħmlu b'mod dekorattiv qed jagħtu l-idolatrija tal-fidi tagħhom. Qed jadoraw b'mod pagan imma suppost li minn għalihom qegħdin jagħtuh b'mod dekorattiv biex ma jidhirx li huwa pagan. Il-problema kultant fil-kelma t'Alla hija li ma neħtux bis-serjetà u naħsbu li l-kelma t'Alla f'ċertu każi mhijiex għallum. U ħafna jinsew Alla x'qal lill-poplu tiegħu fil-ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 30 minn versi 1 sa 3. Ħanaqrahomkom għax din għalkemm inkitbet fi żmien Mosè għadha tot tal-lum ħbibtiex il-kelma t'Alla kienet għadha u teqpa l-istess għal dejjem. Alla ma jinbidilx. Ara x'jgħid Deuteronomju 30 minn versi 1 sa 3. Meta jkunu ġew fuqek dawn il-ħwejjeġ kollha, dawn il-barkiet u s-saħħtiet li qedlek quddiemek u int tkun dħalt fik innifsek fost il-ġnus fejn ikun itturufnak il-mulej Alla tiegħek u terġa' lura għalant il-mulej Alla tiegħek u tisma' minn kliemu kull ma qiegħed nordnalek illum, inti u wliedek b'qalbek kollha u bruħek kollha, imbagħad il-mulej Alla tiegħek iħenn għalik u jbiddillek xortik u jerġa' jiġbrok minn fost il-ġnus li jkun xerdek f'nofshom il-mulej Alla tiegħek. X'qed jgħidilna il-mulej permezz ta' Mosè f'din l-iskrittura? Qed jgħidilna meta intom issa tkunu mferxa mad-dinja kollha. Imma tidħlu f'qoxortkom meta tirrealizzaw bħalli ben il-ħali xi żball għamiltu li tlaqtu l-missierkom u mortu titħamġu mad-dinja u spiċċajtu tiklu l-ikel maħmuġ mal-majjali, tikol l-ikel tal-majjali u tikol il-majjali, jekk inti verament imbagħad jiddispjaċik u terġa' lura u tisma' minn kliemu ġifieri terġa' tibda timxi mal-liġi tiegħu u stessa isma' da diskors il-mulej mhux diskorsi. U tisma' minn kliemu f'kull ma qed nordnalek illum, issa biex tkun taf il-mulej xordnalek, aħna qed naqraw il-ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 30, mur u waqra l-ktieb tad-Deuteronomju ara l-mulej x'qed jgħid qabel din dawn it-tliet tifrus u dak li qed jgħid qabel dawn it-tliet tifrus inti suppost li qed tagħmlu. U qed jgħidilhom jekk intom terġgħu lura u tisimgħu minn kliemi u tagħmlu dak li qed nordnalkom illum dak li hemm miktub fil-ktieb tad-Deuteronomju, u mbagħad jiena nħenna likom u nbiddilkom xortikom u nerġa' niġborkom minn fost il-ġnus u dak u li qiegħed jiġri llum ħbib tiegħi. Ħafna nies qed jerġgħu lura ant il-mulej, ħafna nies qed jisimgħu l-kelma tiegħu u qed jisimgħu mill-kelma tiegħu.
qed jażlu li jimxu fit-triqat u jżommu s-sibt qaddis, jiċċelebraw il-festi tal-mulej, ma jiklux il-laħam li huwa maħmud u l-mulej għalilna mhuwiex xikel għalikom, u l-mulej qed ibiddilhom xortihom daw in-nies, qed jerġa' jiġborhom lura spiritwalment f'Iżrael. Mhux kull min jgħid li jien Kristjan huwa parti minn Iżrael spiritwali. Jekk inti m'intix tisma' minn kliemu, mhux tisma' kliemu, tisma' minn kliemu. Jekk inti m'intix tobdi dak li hemm miktub fil-ktib tad-Deuteronomju, speċjalment l-10 mandamenti kollha, inti għadek ma nġbarx ġewwa Iżrael spiritwali. Biex tkun parti minn Iżrael spiritwali tisma' minn kliemu. Daqshekk hija qawwija l-kelma tal-ħbib tiegħi. Daqshekk hija qawwija l-kelma tal-mulej. Imma bħalma ngħidulkom, bħalma qed ngħidulkom f'dan il-programm, dawn l-affarijiet qed iseħħu kollha illum. Kollha illum. Għax il-kelma tal-Alla hija anke għallum. Sabiex nikkonkludu dan il-programm, issa ħanaslu għal dik ngħidulha equation ta' kif wasalna għal dan il-perjodu ta' eżilju. Profezija oħra li għamel Mosè u li hija iebsa ħafna, ħanarawha fit-ktib tal-Levitiku fejn Alla permezz ta' Mosè jgħidilna jekk intom ma tobdux, il-kastig tagħkom jiġi mmultiplikat għal 7 darbiet. Ejja ħammorru fit-ktib tal-Levitiku, kapitlu 26 minn versi 14 sa 18. 5 tifrus kollox u Levitiku 26 minn 14 sa 18 jaqra hekk. Jekk ma tisimgħux minn kliemi u ma tagħmlux l-ordnijiet tiegħi, jekk tmaqdru l-liġijiet tiegħi isma'wa di mhux jekk ma tagħmilhomx jekk tmaqdarhom, jekk tajt li l-liġi ma tixtot, jekk tajt li inti m'għadekx taħt il-liġi u tistmellu d-digreti tiegħi u ma tagħmlux il-kmandamenti tiegħi u tiksru l-patt tiegħi, jien nagħmel l-istess magħkom u nibbatilkom għall-arrida biża' kbir, mart irqiq u deni li kiddilkom għajnejkom u jifnulkom ħajjitkom. Għalxejn tiżiraw għax il-miżruħ tagħkom jikluh l-edewwa tagħkom. Indawwar wiċċi kontrikom u jħarbtukom l-edewwa tagħkom u jaħkmukom dawk li jobodukom. U taħarbu bla ma ħadd ikun ġej warajkom. Vers 18. Jekk dana kollu ma tisimgħux minni, inkompli nikkastigakom għal 7 darbiet aktar minn dnubietkom. X'qed jgħidilna il-mulej permezz tal-ktib tal-Levitiku, qed jgħidilna li jekk intom ħatgħixu fid-dnub ġej kastig kbir fuqkom. Jekk waqt li l-kastig qiegħed fuqkom tibqgħu tgħixu fid-dnub, dak il-kastig nimmultiplikah fuqkom għal 7 darbiet. Mela, nerġa' ngħid għal darb'oħra hawnhekk qed naraw profezija li Alla ta' permezz ta' Mosè qed issir realtà. Għaliex aħna nafu issa mill-istudju li qed nagħmlu li s-saltna ta' fuq, is-saltna ta' Efraim ma nidmitx minn dnubieta. Inxterdet mad-dinja u waqt li qiegħda ġod dinja għalkemm qed tfaħħar suppost tajt li hi tal-mulej tajt li hija Kristjana imma qed tadurah bil-mod pagan, mod illi Alla jistmel u jobod. U allura issa il-problema hija akbar. Il-għaliex flok l-eżilju intemm wara 390 sena issa ġie immultiplikat għal 7 darbiet. Ħanfakkarkom minn fejn ġejjin. Eżekjel li l-mulej qallu oqgħod fuq ġenb għal 390 ġurnata li jsarfu fi 390 sena ta' skjavitu. U naraw l-Asserjani, bħalma tkellimna llum, jieħdu li s-saltna tan-naħa ta' fuq lill-Efraim fl-eżilju għal 390 sena. F'dawk it-390 sena il-poplu baqa' ma nidimx u baqa' jqim lil Alla bil-mod pagan. U meta naqbdu 390 sena u nimmultiplikawhom għal 7 darbiet, it-total ta' snin huwa ta' 2730 sena. Mela qed ngħidu li l-poplu Iżraelit kellu jgħix fl-eżilju
fl-eżilju. Jiġifieri inferrex mad-dinja kollha mhux ġoartu. Qed ngħid hekk għax ma tkomx tħartu il-kelma eżilju mal-kelma il-sir. Il-sir huwa mod u eżilju huwa xi ħaġa oħra. Eżilju jfisser inti Malti imma ġejt imkeċċi minn Malta u ma tistax tgħix ġo Malta. Allura qed naraw f'dina il-profezija illi il-poplu Iżraelit issa kellu għal 2730 sena jgħix fl-eżilju. Il-moment li jintemmu dawk l-2730 sena, Alla kellu jibda jsejjaħ lin-nies, in-nies jibdew jisimgħu u n-nies jerġgħu jibdu ġejjin lura bħal liben il-ħali. Dan huwa l-qofol tal-istorja tal-parabola tal-liben il-ħali. Ħafna qed jagħmlu bħal liben il-ħali llum il-ġurnata u qed jerġgħu lura għand missierhom għand Alla il-missier. Allum ħanifqu hawnhekk il-programmi li jmiss din is-sensiela żgur li huma eċitanti għaliex issa rridu naraw bħalma nafu bejn wieħed u ieħor meta bdew l-2730 sena, allura issa suppost li għandna nkunu nafu bejn wieħed u ieħor perjodu ta' differenza ta' 12 sena meta għandu jispiċċa dan l-eżilju. Sakemm narawkom programmi oħra ħbib tiegħi bħal dejjem ngħidilkom iftħu l-kelma, mhux biss saqrawha imma studjawha, qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, imma oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bl-għajnuna ta' ħbieb u benefatturi tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru s-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.